Raġel ta' 46 sena residenti bil-Kirkara sofra feriti seri wara li kien involut f'inċident ta' traffiku f'Bil-Kirkara stess. Sarja tal-Pulizija tajt li l-inċident seħħ il-bira ħal-ħabta ta' 29 ta' flaxija fi triq Dunkarm, kantuniera ma' triq Tumas Fenek, meta karozza tal-Amla Renault misjuqa minn Zazuh ta' 25 sena minn Birżebbuġa għal xi raġuni ħabtet ma' karozza ta' tip Smart misjuqa minn Zazuh ta' 26 sena residenti bil-Kirkara. Ir-raġel ta' 46 sena kien passiġġier fil-vettura Smart. Polizija mill-Assa ta' Bil-Kirkara marru fil-post u minnu fih is-sejjaħ tim mediku li ħal is-sewwieq u l-passiġġier tal-karozza Smart l-Isptar Mater Dei fejn aktar tard is-sewwieq kien iċċertifikat li qed isofri minn feriti ħfief filwaqt li l-passiġġier kien ċertifikat li qed isofri minn feriti serji. Is-sewwieq ta' Renault ma sofra l-ebda feriti. Il-Maġistrat tal-Ansa Claire Stafrat Zammit qed tmexxi l-inkjesta u ħatret diversi esperti biex jassistuha. Il-Pulizija qed tkompli tinvestiga l-każ.